Is-suġġett quddiem issa huwa l-vokazzjoni tal-Kristjan fil-Knisja. Smajna dwar is-sejħa tagħna fil-familja naturali, id-dar, issa jmiss nikkunsidraw il-vokazzjoni tagħna fil-familja spiritwali, il-Knisja. Jiena naħseb illi il-kol kemm aħna konxi ta' l-iktar problemi komuni li niltaqgħu magħhom fil-Knisja tagħna. Pereżempju, in-nuqqas ta' attendenza ta' xi wħud u n-nuqqas ta' partiċipazzjoni, in-nuqqas timpenn f'xi ministeru u servizz ta' xi wħud minnha, id-disgwid u l-firdiet bejn l-aħwa, in-nuqqas ta' talb l-istaġnar spiritwali u oħrajn. Tafu li dawn juru fost affarijiet oħrajn jew għadna ma fimniex li aħna membri fil-Knisja b'sejħa, b'vokazzjoni. Inkella jekk fimna maħniex inġibu ruħna skont din is-sejħa. Li kieku nifhmu sewwa din id-dottrina u npoġġuha fil-prattika mhux biss insolvu numru mhux ħażin ta' problemi fil-Knisja, però navvanzaw aħna personalment, spiritwalment u allura wkoll anke l-Knisja. Nesperjenzaw titjib spiritwali. U dan żgur huwa dak li jixtieq Alla minna u dak li jogħġob lil Alla. Kapitlu 4 tal-Epistola l-Efesin jibda hekk. Jien mela, il-priġunier tal-mulej, nitlobkom bil-ħniena li timxu kif jixraq lis-sejħa li biha kontum sejħin. Bl-umiltà kollha u bil-ħlewwa, bis-sabar taħmlu xulxin fl-imħabba, titħabtu biex iżommu l-għaqda tal-Ispirtu fir-rabta tas-sliem. Issa dawn il-frus mhux biss jintroduċu kapitlu ġdid, fl-Epistola kapitlu 4, però wkoll jintroduċu diviżjoni ġdida u maġġura f'din l-Epistola. Għal konvenjenza tagħna l-Epistola maqsuma f'6 kapitli u fiha żewġ sezzjonijiet. L-ewwel 3 kapitli nisuhom bħala dik is-sezzjoni dottrinali u t-tieni 3 kapitli dik applikatorja, dik prattika. Sintendi rridu noqogħdu attenti biex ma nesaġerawx fid-diviżjoni għaliex fil-fatt konna nfittxu fl-ewwel parti dottrinali xorta nsibu l-applikazzjoni xi ftit jew wisq u anke fit-tieni sezzjoni ukoll insibu d-dottrina. Però normalment u loġikament dan huwa l-metodu li juża l-Apostlu. Pawlu jibda f'ħafna itri bil-ewwel jitellana fil-ċaċet tad-dottrina. Hemmhekk nistgħu nitaxqu u nitpaxxew u bħad-dixxipli fuq il-muntanja Tabor konna bdiet intellaw it-tinda u nibqgħu hemm. Però l-Apostlu bħal Ġesu ma jħallinix hemm. Mill-ewwel jagħmlilna l-eżortazzjoni u jniżżilna fil-widien tal-prattika. U dan jagħmlu b'kelma li hija l-kelma mela, therefore. Jekk tridu tiċċekkjaw dawn hemm eżempji ċari fihom, pereżempju f'Rumani kapitlu 12 vers 1 taraw dan ix-xift, Kolossin 3 vers 1 u anke l-ewwel Tessalonkin 4 vers 1. Kemm importanti din kelma mela. Taqqat id-dottrina mal-prattika. Ġonġi l-fidi mal-emil. Tallim dan m'għandniex nifirduhom minn xulxin. Li mhux biżżejjed nitalmu il-veritajiet f'moħħna, jeħtieġ napplikawhom, jeħtieġ ngħixuhom fil-ħajja tagħna. Dil-kelma mela tmexxina l quddiem u tippontana lejn il-ħajja li aħna suppost ngħixu fid-dawl ta' dawk il-veritajiet li aħna tallimna, li aħna nħadnu. Iġġenna nistaqsu lil nfusna id-dottrini, il-veritajiet li aħna inħadnu, li aħna tallimna, li aħna nxandru u li ġieli aħna niġġieldu favur tagħhom. Qegħdin jiddiriġu l-passi tagħna, id-deċiżjonijiet tagħna fil-ħajja ta' kuljum, qed napplikawhom f'ħajjitna u npoġġuhom fil-prattika fid-dar, fil-Knisja, fuq il-post tax-xogħol jew le. Jien fuq dan il-pattern tal-Apostlu nixtieq l-ewwel nibda billi nispjegalkom fil-qosor din id-dottrina tal-vokazzjoni tal-Kristjan fil-Knisja biex nifhmu aħjar x'jiġifieri u naraw x'differenza din il-dottrina jmissa tagħmel fl-attitudni u l-imġiba tagħna. Imbagħad fit-tieni parti ħanaddu għall-applikazzjoni għal mela. Jiġifieri mbagħad ħanaraw kif fil-prattika
Imisna nġibu ruħna fil-Knisja jekk hemm il-darba issa aħna fimna li aħna msejħin. Il-Knisja hija l-miġema tal-imsejħin. Fit-Testament il-Ġdid nintaqgħu ma' ħafna termini li jiddeskrivu l-Kristjani familjari intom, pereżempju il-qaddisin, il-maħturin, il-mażulin, il-maħbubin u oħrajn, dawn huma aħna l-Kristjani. Però terminu ieħor li ftit nagħtuh importanza u ninduna jiena huwa l-imsejħin, il-kletoi bil-Grik. U Pawlu dan jużah pereżempju f'Rumani kapitlu 1 vers 6 jikteb hekk li fosthom, ġifieri fost il-ġentili, hemm intom ukoll l-imsejħin ta' Ġesu Kristu. Anki Ġuda fl-epistola tiegħu jikteb hekk. Ġuda il-qaddej ta' Ġesu Kristu ħuġadbu lill-imsejħin li huma maħbubin falla l-missier u imħarsin għal Ġesu Kristu. L-imsejħin jibda biha. U Ġwanni wkoll biex intikom 3 eżempji. Fi-Ktieb ta' Rivelazzjoni kapitlu 17 vers 14 jikteb hekk. Dawn qed jigwerraw kontra l-ħaruf, imma l-ħaruf qed jelibhom. Għax hu sid is-sidien u s-sultan islaten. U dawk li huma miegħu huma l-imsejħin, il-mażulin u l-fidili. Aħna, il-Kristjani, kull Kristjan u msejjaħ u membru fil-Knisja b'vokazzjoni, b'sejħa. Daw żewġ kelmiet li jfissru l-istess, vokazzjoni u sejħa, għalhekk nużawhom daqqa waħda u daqqa l-oħra. Għaliex qed nenfasizzati, kif smajna forsi fil-bidu, għaw idea komuni, imma żbaljata. Fost ħafna forsi anka fostna, illi dawk li għandhom vokazzjoni fil-Knisja huma l-qassisin, is-sorjiet u forsi fl-ambitu tagħna il-missjonarji jew l-pastors. Dawn biss l-esperti, ir-reliġjużi aktar. Dawn mhux aħna l-lajċi, nisa u irġiel normali, dawn għandhom vokazzjoni u din hija ovvjament idea żbaljata. Okay? Sintendi l-pastor, il-missjonarju għandu vokazzjoni partikolari. Mhux hekk bħalma inti jista' jkollok sejħa rwol differenti minn huk jew oħtok. Però l-kol kemm aħna għandna sejħa u membri fil-Knisja b'vokazzjoni għaliex il-kol ġejna msejħin. Din importanti li nifhmuha. Permezz tal-Evanġelu Alla sejħinna mid-dlam għad-dawl mhux hekk mill-mewt għall-ħajja. Alla ħa l-inizjattiva u sejħinna Ġesu qalilna mhux intom għażiltu lili, ma jien għażilt lilkom. Sabna l-tiema u adottana fil-familja tiegħu. L-ikbar familja u l-aktar familja sinjura li teżisti fuq wiċċ l-art, il-Knisja. Sabna tskuk mis-siġra taż-żebbuġ selvaġġa u laqqamna mal-er tas-siġra vera. Għatana mill-barriera u poġġina bħal ġebel ħaj fil-binja, fit-tempju tiegħu, il-Knisja. Għadna u għamilna membri fil-ġisem ta' Kristu. L-aħwa, maħniex membri ta' Knisja, mintkomx membri ta' Knisja b'kombinazzjoni. Lanqas membri ta' Knisja għax xi darba fettilkom intom tieħdu xi deċiżjoni personali u tingħaqdu ma' dil-Knisja daqs li kieku qed tingħaqdu ma' xi klabb soċjali. Jew tħaltu membri f'xi ġim. Aħna primarjament membri fil-Knisja b'sejħa vokazzjoni. Issa bli xi tajduli, qed naqblu miegħek, il-kol naqblu, però b'daqshekk. Fir-realtà din, fil-prattika, x'differenza tagħmel lili? Jien membru issa fil-Knisja jekk hux membru b'sejħa u membru b'kombinazzjoni u membru għax iddeċidejt jiena, ħadd tagħmel differenza wara kollox jew le. Ħanpoġġilkom mistoqsija differenti. Taħseb li lilek tagħmillek differenza li kieku int tmur il-qorti tal-belt għax irċevejt taħrika inkella tmur il-qorti għax filgħodu qomt ma tara llum m'għandix nagħmel tajjeb ħanitla sal-belt. Tlajt sal-belt, x'ħanaqbad nagħmel, ħammur sal-qorti. Ħanara hekk naqra n-nies. Taħsbu li tagħmel differenza jew le? Li tmur għax irċevejt taħrika, summons bl-Ingliż,
Jon kellha mmort għax sempliċiment hekk. Żgur li tagħmel differenza. Tagħmel differenza enormi. Tagħmel id-differenza kollha. Għaliex it-taħrika torbtok. It-taħrika tpoġġi fuqek ċertu obbligi u responsabiltajiet li trid jew ma tridx, trid timxi magħhom. Tgħidlek pereżempju l-ġurnata li trid titla' dikinhar. Tgħidlek il-ħin li trid titla' f'dak il-ħin. Tgħidlek l-awla li trid tidħol fiha, tgħidlek ukoll l-iskop il għala inti ġejt imsejjaħ, tgħidlek ukoll il-lingwaġġ adattat li tittuża meta tiġi wiċċ imwiċċ mal-imħallef hekk jew mhux hekk. It-taħrika tagħmillek differenza kbira l-fatt li jien ġejt imsejjaħ. Bl-istess mod nixtieq illi nifhmu li aħna membri fi Knisja l-ewwel qabel kollox b'vokazzjoni u din jmissa tagħmlilna differenza kbira. Is-sejħa wkoll ma ninsewx illi mhix sejħa umana, da mhux il-maġistrat bniedem bħalek għalkemm b'awtorità, ma ninsewx illi s-sejħa hi waħda divina u Alla nnifsu li sejħinna. Allura l-awtorità li bija taslilna dik is-sejħa hija mhux ħażin. Hija mhux ħażin. Ħansemmilkom 5 oqsma illi din is-sejħa jmissa torbotna. U tġib u titlob minna attitudni u mġiema partikolari. Daw il-5 oqsma tistgħu tapplikawhom kemm fil-familja u kemm fuq ix-xogħol għax huma kif ħadd indunaw huma xi ħaġa ġenerali. Imbagħad tistgħu tagħmlu l-applikazzjoni tagħkom ukoll fil-mod li tġibu ruħkom fil-familja u anke fix-xogħol. Però aħna l-eżempji li ħanġibu wkoll biex nifhmuhom ovvjament jgħoddu għall-Knisja. L-ewwel nett. L-amsejħin irridu nqisu kollox mill-angolu ta' min sejħinna. Angolu differenti. Mela, il-membri l-oħra kollha fil-Knisja inti ma tistax tibqa' tħares lejhom mill-lenti tiegħek, li ħafna drabi tkun lenti egoistika, individwalistika, ikkontrollata minn xewqat u emozzjonijiet li jvarjaw, trid tħares lejhom u timxi magħhom bl-istess mod li dak li sejjaħlek Alla iħares lejhom u jimxi magħhom. Pereżempju, f'kapitlu 2 tal-Epistola ta' Ġakbu, biex nieħdu ftit eżempji, naqraw hekk. Ħudi, tħarsu lejn wiċċ ħadd fil-fidi f'Sidna Ġesu Kristu l-mulej tal-glorja, jiġifieri qed jgħidilhom dan ħares. Qisu li l-fidi tagħkom ma jkunx fiha favoritiżmu. Alright, timxu ma' ħadd bil-favoritiżmu, jiġifieri parzjalità. U jgħidilhom għaliex qed jgħidilhom hekk, l-eżempju li jġib. Għax jekk jidħol xi ħadd tal-laqgħa, raġel b'ċurkett tad-deb f'sebgħu u liebes il-bis il-ellex. Imbagħad jidħol ukoll wieħed fqil libes imċerċer jew żmattat. U intom turu rispett jew tagħtu attenzjoni speċjali il dak libes il-ellex u tgħidulu jew tistidnuh bil-ħlewwa int poġġi hawn f'post komdu. Mentri l-fqir tgħidulu jew aħjar tikmandah il-verb int oqgħod bil-wifqem jew poġġi bil-qiegħda hawn mal-art saqajja. Ma tkunux mela qed tażlu bejniethom stess, jiġifieri qed tiddiskriminaw u tagħmlu d-distinzjonijiet u qed tagħmluha ta' mħalfin b'mottivi ħżiena. Isema' ħuti maħbubin. Ma żilx Alla l-fqar ta' din id-dinja biex ikunu għonja fil-fidi u għerrita tas-saltna li wieħed lil dawk li jħobbuh. Intom stmerrejtu lill-fqir. Imbagħad ikompli. Jekk verament ħarsu l-liġi sultanija skont l-Iskrittura, ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek, sewwa qed tagħmlu. Imma jekk tħarsu lejn l-uġugħ, jiġifieri timxu bi preferenzi, tagħmlu dnub u tkunu kundannati mill-liġi bħala ħatin. Qed taraw id-differenza fil-mod li Alla jħares lejn il-membri forsi fqar u baxxi u l-mod li aħna nħarsu lejhom. Dan l-eżempju wieħed, nistgħu nitgħallmu li Alla ma jiġġudikax skont ma jara fuq barra, Alla ma jimxi ma' ħadd bil-preferenzi, mela allura aħna irridu wkoll nimxu bl-istess mod ta' dak li sejħinna ma' xulxin, mal-membri l-oħra kollha
fil-Knisja ma jistgħux nimxu kif ifetlinna. Ma jistgħux nimxu bla doġġ għax aħna imsejħin. Mhux biss ngħid il-membri ta' Knisja rridu nħarsu mill-lenti ta' dak li sejħinna, imma wkoll lejn iċ-ċirkostanzi li aħna niltaqgħu magħhom. U kull sitwazzjoni nsibu ruħna fiha fil-Knisja. Speċjalment dawk inqas bih. Il-kol kemm aħna nintaqgħu u nsibu ruħna f'sitwazzjonijiet diffiċli fil-Knisja, anke daw irridu nħarsu lejhom u nġibu ruħna fihom bl-istess mod li Alla jħares lejhom u jridna nġibu ruħna fihom. Pereżempju, f'Mattew 5 jgħidilna Ġesu, imberkin intom meta l-bnedmin jgħirukom u jippersekwitawkom u jgħidu minn kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu tennew wisq għax kbir u ħlaskom fis-smawiet. Permezz ta' ġadbu Alla jgħidilna, ħuti, isuh bħala ferħ mill-akbar, meta taqgħu ftit ġrib ta' kull xorta. Billi tafu dan, li l-prova tal-fidi tagħkom iġġib is-sabar. Imma ħallu s-sabar ikollu l-emil perfett tiegħu biex tkunu perfetti u mitmumin u ma jonqoskom xejn. Qegħdin taraw daw żewġ eżempji kemm dak li sejħinna jqis iċ-ċirkostanzi u l-affarijiet li nsibu ruħna fihom b'mod differenti minna dak li għalina jinti mor għal Alla ħelu. Alla jħares lejn kull ma ngħaddu minnu b'mod speċjali dawk l-affarijiet u ċirkostanzi diffiċli ngħidu problemi. Bħal opportunitajiet, biex nieħdu eżempju, opportunitajiet biex aħna nurruh x'insarfu. Inti li tajt li inti spiritwali tal-mulej. Fid-diffikultà, fl-afflizzjoni, Alla tistenna u jqis dik ċirkostanza opportunità biex turih li l-fidi tiegħek hija ġenwina. L-imħabba tiegħek mhix biss paroli, imma hija l-imħabba tiegħek ħadd poġġija fil-prattika. Alla wkoll iqis dawn l-affarijiet li ntaqgħu magħhom bħala għajnuniet. Għajnuniet biex inti tqaddes. Tista' titqaddes fil-prova, fid-diffikultà biex timmatura fil-fidi. Dan huwa l-mod li Alla jħares lejn dak kollu ngħaddu minnu u nikbru fil-frott tal-Ispirtu. Kemm nitolbuh Alla tini l-paċenzja, tini r-rażan, itik l-opportunitajiet Alla tibżax biex turi l-paċenzja, tittarhom kif qed jarhom hu. All right? Il-mor Alla jarah ħelu ħafna drabi. Mela, ma nistgħux nibqgħu nġibu ruħna l-aħwa kif ġieli nġibu ruħna li mal kull problema, ma kull diffikultà inwaqqgħu id-dinja. Ġibuha bi kbira, issa ġġardilna xi traċedja għax intqajna ma' argument fi Knisja. Dak mhux il-mod li Alla iħares lejn dawk iċ-ċirkostanzi u intu jiena msejħin irridu nitalmu nibdew nħarsu lejhom bl-istess mod. Kemm l-affarijiet u kemm il-membri. It-tieni, għax imsejħin irridu niskopru lan u l-iskop ta' min sejħinna u nobduh. Mhux hekk? Allura importanti li jien tistaqsilek innifsek din il-mistoqsija. Għal xiex sejjaħ li Alla biex inkun membru fil-Knisja? Jew poġġija mod ieħor. X'qed jistenna minni Alla? X'qed jistenna minni bħala membru fil-Knisja dak li sejjaħli? Mistoqsija importanti. Ma jistax ikun, ma taħsibx fuq din. Ma jistax ikun tibqa' aljenata għaddejja minn ġimgħa l-oħra tattendi isek qed tgħix fl-isħab fl-arja. Ma tistax tibqa' passiv u passiva bla ma tiċċaqlaq la msejjaħ u jalla xi darba tiddeċiedi tinvolvi lek innifsek f'xi ministeru, f'xi servizz, fil-ħajja tal-Knisja importanti għaliex taħseb jew possibbli li Alla lilek sejjaħlek hekk għal xejn. Possibbli Alla sejjaħlek biex tkun membru fil-Knisja biex ġimgħa wara ġimgħa tiġi fl-istess post u s-saħħa nissiġġu daqshekk. Irraġunawha possibbli? Ma naħsibx. Aktarx minn tix qed tirrealizza li Alla sejjaħlek. U allura inti fid-dover li tiskopri lan il-għala sejjaħlek. Xi trid minni mulej? Jitolbu għadi. Xi trid minni mulej? Jien li għad membru f'dik Knisja. Xi trid minni? Saqsuha u wiġbuha u tistriħux qabel ma twiġbuha din mistoqsija għaliex int u jien maħniex membru b'kombinazzjoni imma bsejħa. It-tielet.
l-msejħin, din importanti wkoll, mhux biss irridu nkunu obbedjenti u sottomessi għar-rida tiegħu, imma wkoll wara li niskopru x'inhi r-rida tiegħu, irridu wkoll nobduh bil-mod li sejħinna hu. Xiġifieri, ħanispjegawha. Mela ftakar li Alla sejjaħlek u kif għadna dik is-sejħa torbtok. Mela allura inti obbligat li tobdi lill-Alla mhux kif jidhirlek inti, mhux kif ifettillek, mhux skont il-gosti tiegħek, imma wkoll kif jikmandak hu, skont ir-regoli tiegħu, skont id-direttivi tiegħu. Hija differenti u hija importanti nobduh illa. Ħanġibilkom forsi xi eżempji, għax dejjem tal-ħafna oqsma fil-Knisja. Eżempju, mela Alla jridna nqimuh vera, Alla jridna nitolbu, Alla jridna nfaħruh, mela l-ewwel nobduh. Jekk għadek inti wara ma nafx kemm indenjajt ruħek tiftaħħal hekk u mal-ġemgħa tfaħru ta' durah, l-ewwel obdih. Però mhux biżżejjed. Trid iżżomm f'moħħok illi l-mod li tapproċċja lil Alla, il-mod li titlob, il-mod li tadurah ukoll irid jaqbel ma' kif iridek hu. U mhux kif tiddeċidi inti, mhux kif jagħtik pjaċir inti, mhux x'jgħod x'jaħdem u ma jaħdimx, le. Dak li sejjaħlek mhux biss jikmandak titlob tadurah, imma jgħidlek kif. Qed tifhmu d-differenza u aħna rridu nagħmlu pass lil hemm ukoll l-msejħin. Eżempju ieħor, Alla jridna x'għandru l-Evanġelu, mhux hekk jew le, l-ewwel obdih. U jekk għadek ma bdejx ixxandar l-Evanġelu individwalment bħala mal-ġemgħa ibda x'għandru, però mhux biżżejjed il-mezzi li nużaw, il-metodi li nużaw, dawk irridu nkunu ċerti li wkoll jaqblu mal-metodi li Alla jridna nużaw. U mhux naqbad jien nuża metodi hekk, jew għax id-dinja llum hekk għandha bżonn ta' min qallek. Ma tistax m'intix fil-libertà li inti tġib ruħek kif trid. Inti msejjaħ u s-sejħa torbtok li tobdi u tobdi wkoll skont ir-regola, id-direttiva ta' min sejjaħlek. Qegħdin tifhmux differenza kbira u kemm importanti li narfu li aħna msejħin. Ir-regoli ovvja mhux ħanallimkom issibuhom f'kelmtu. Ta' jekk xi ħadd għandu xi dubju kif nadur Alla kif nevanġelizza fil-kelma tiegħu, fitxu fl-iskrittura u nsibuhom. Ir-raba, għax imsejħin irridu nkunu responsabbli u lejali u mhux traskurati u lanqas iddixxiplinati. Is-sejħa titlob minna fedeltà. Again, jekk isejħulek għal taħrika m'hemmx tibqa' triqet, ma tarax, tqum tkun lest tasal fil-ħin, fedeltà. Il-lealtà, dan li titlob minna u biex nagħtu ftit eżempji kif inti tista' twieġeb għal dis-sejħa b'responsabilità u mhux bit-traskuraġni l-attendenza. Kif tista' inti meta jfettillek tiġi mal-Knisja, meta m'għandekx aptit ma tiġix. Qas biss tirrealizza li inti msejjaħ u inti mitlub li tkun lejali fidil, fix-xemx, fix-xita, aħna mhux qed ngħidu tkun marit. Naħseb m'għandniex qed niftehmu ħażin u verament ma tistax inqalalek impenn mhux hekk qed ngħidu ma nafu aħna meta stajna mmorru u bit-traskuraġni ma morniex. Le, m'għandux ikun dan. Lealtà fil-parteċipazzjoni. Kemm importanti li inti mhux qiegħed hemm preżenti katafre, ipparteċipa bil-mod tiegħek. Bil-mod tiegħek mhux bħal ħadd ieħor, imma parteċipa f'dak li qed isir fil-ħajja tal-Knisja. U involvi lilek innifsek. U affarijiet oħrajn. Għaliex imsejjaħ inti mitluba li tkun responsabbli u mhux traskurat. Il-ħames, l-msejħin imissna nkunu grati ta' din is-sejħa. Ingħatajna privileġġ għoli l-aħwa li nkunu membri f'dan il-ġisem ta' Kristu. U nistgħu ngawdu minn tant benefiċċji, tant barkiet li huma marbutin ma' din is-sejħa. Mela minflok dejjem tgor, dejjem teqret, dejjem tfittex ix-xara fl-aġina, dejjem tikkritika u tmaqdar il-dak il-ieħor kull ma jsir. Tgħallem apprezza Alla x'tak fil-Knisja, fl-aħwa, apprezza rringrazzjah Alla rrodlu ħajta tan il-privileġġ. Għaliex jekk taraf li inti msejjaħ għandek tkun grat.
u turi rikonoxximent tiegħek lill-Alla. Qegħdin taraw l-aħwa l-importanza li narfu li aħna membri b'sejħa jew le. Qegħdin tifhmu din id-dottrina fondamentali x'differenza jmissa ġġib fl-attitudni u fl-imġiba tagħna fil-Knisja qed indunaw kemm ħafna mill-problemi li semmejna fil-bidu oħrajn ġejjin propju minn dan in-nuqqas li għadna ma rafniex din il-verità li aħna msejħin. Nittammel dawn ftit ħsibijiet għal tal-inqas kienu biżżejjed biex jikkonvinċuna l-koll illi aħna membri fil-Knisja b'vokazzjoni b'sejħa divina u allura il-koll kemm aħna għandna obbligi u responsabiltajiet li jmisshom jiddeterminaw l-imġiba tagħna fil-Knisja. Però kif għadna fil-bidu, nistgħu nifhmu din id-dottrina, nistgħu naqblu magħha, però mhux biżżejjed. Irridu napplikawha npoġġuha fil-prattika u jeħtieġ ngħaddu għal mela. Mhux hekk għax billi naqblu mbagħad nifqu hemm ma nkunu għamilna xejn. Mela jikteb l-Apostlu, nitlobkom bil-ħniena ħalli timxu, jiġifieri ħalli tgħixu, ġibu ruħkom kif jixraq denjament jiġifieri tas-sejħa li bija kontum sejħin. Imxu denjament tas-sejħa. L-ewwel nett dan il-kliem ovvja jimplika illi fil-Knisja hemm sejħa xierqa. Alright? U s-sejħa mhix xierqa. Mhux hekk jew le, qed jgħidilna imxu b'mod xieraq, dak ifisser li inti fil-Knisja tista' qiegħed timxi jew kif jixraq din is-sejħa jew nkella mhux kif jixraq. Jimplika li m'hemmx alternattiva. Alright? Il-kol kemm aħna jew qed nimxu fil-Knisja b'mod xieraq ta' is-sejħa inkella aħna nimxu b'mod indenju ta' dik is-sejħa. Kif se nkunu nafu? Kif se nkunu nafu fil-każ tagħna personalment ix waħda jew l-oħra. L-ewwel nett irridu nifhmu xi tfisser timxi denjament, mhux hekk ħalli mbagħad nitkejlu magħha. Qegħdin niftehmu l-ewwel naraw xi tfisser timxi denjament u mbagħad ngħid mela jiena iwa ta' l-imġiba tiegħi taqbel ma' dan il-mod jew nkella le. Il-kelma denjament fl-oriġinal jew bix-xira għandha żewġ idejat interessanti dil-kelma. Fiha idea pożittiva, word kif timxi, l-ewwel nett hija idea ta' armonija. Rajt li timxira dik il-kelma għandha idea ta' armonija li tiġi minn żewġ affarijiet tal-istess piż. Fil-kejl, jekk għandek żewġ affarijiet jiżnu l-istess, allura għandek l-armonija sabiħ, xi ħaġa sħiħa, mhux hekk mhux nieqsa, dik hija l-ewwel idea pożittiva. Il-kelma denjament ukoll għandha idea negattiva fis-sens illi din iktar referuta għal ħwejjeġ ta' dak iż-żmien, qis li dak li tilbes ikun jaqbel ma' xulxin. Aħna nkallhom kuluri, stil, jekk inti ma tqabbilx, dak ma jixraqx aħna ngħiduha wkoll, dak it-top ma jixraqx minn dak il-qalsiet, ħadd tkun taċċajt, vera jew le, ħadd taqa' aċċajt. Mela allura x'jiġifieri timxi denjament tas-sejħa? Qed jgħidilna l-Apostlu, evita dak li ma jixraqx b'mod negattiv, dak li ma jaqbilx flimkien biex ma taqax aċċajt. Alright? Għex b'mod ibbilanċjat l-ewwel idea ta' dak li temmen u l-mod li tiġġib ruħek dottrina u prattika bilanċjat hekk tfisser mhux temmen mhux ma affarijiet u mbagħad biex tpoġġi fil-prattika nitfa' m'intix qed timxi b'mod denju għax m'intix ibbilanċjat. U allura wkoll ħadd taqaċċajt spiritwalment. Għaliex ħafna drabi l-imġiba tiegħek ħadd tidher ma taqbilx, ma tixraqx, bħalma flok ma jixraqx ma' qalsit jew kulur ma' ieħor. Mela, fil-prattika, li timxi kif jixraq tas-sejħa li konna msejħin, l-Apostlu jispjegalna kif. Itina wkoll idejat kif, vers 3. Jekk tistaqsi inti kif nimxi denjament, isma' ġejja. Billi tirsistu ħalli żommu l-għaqda tal-Ispirtu fir-rabta ta' sliem jew is-sliem li jirrabta. Billi tirsistu, trid tħabbrek. Xejn fil-ħajja Kristjana ma jiġri awtomatikament. Xejn ma jiġri waħdu, trid tħabbrek. Billi tirsistu. Ħalli żommu jew aħjar tippreservaw, anka di espressjoni qawwija fl-oriġinal tfisser li tagħmel minn kollox
biex ma tħalli xejn jidħol fin-nofs u jfixkel. Din tfisser il-kelma ħalli żommu, tippreservaw, b'mod attiv qed tasses, ma tħalli xejn jidħol, xejn ikisser. Xi trid tasses l-għaqda tal-Ispirtu. Innotaw l-ewwel ħaġa li jsemmi l-Apostlu, l-għaqda. L-għaqda tal-Ispirtu. U nnotaw ukoll għax li ninsew. Kif ma jippruvax jikkonvinċina biex naħdmu għall-għaqda, nipproduċu l-għaqda. Il-kelma hawnhekk xajdilna, l-għaqda ġa qedem ippreserva, assisa aktarx milli titħabad għal xi ħaġa li mhix qedemmek. U di importanti għaliex aħna bħala Knisja tiġà ġisem wieħed irridu nifhmuha din, tiġà u din ħaġa waħda mar-ras. Fl-ewwel Korintin 12 sezzjoni sħiħa fuq il-membri, familjari magħha. Imma ġast jibda b'vers 12. Bħalma l-ġisem u wieħed tiġà u frattant għandu qabda membri, il-membri kollha tal-ġisem għalkemm huma ħafna jiffurmaw ġisem wieħed. Qegħdin hekk ukoll fi Kristu. Imbagħad jalaq is-sezzjoni issintom intom il-ġisem ta' Kristu preżentement, all right? U individwalment membri tiegħu. Anke fl-Efesin kap wieħed jgħidilna Alla sottometta kollox taħt saqajh, taħt Kristu. U appuntaħ bħala r-ras fuq kollox għal Knisja li ġismu, il-milje ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-ġisem tiġa maqud, il-ġisem tiġa wieħed, però billi l-għaqda spiss tkun medda, u aħna għandna esperjenza ta' dan, billi l-għaqda tista' titfixkel, tkun infixkla, mkisra bl-azzjonijiet tagħna, l-Apostlu jeżortana għassu, ippreservaw din l-għaqda kosta kollox. Mela, il-Kristjan issejjaħ u issa u membru tiġa ta' ġisem bi Kristu bħala r-ras. Mela allura li tgħix kif jixraq il-vokazzjoni tiegħek fil-Knisja, l-ewwel net jitlob minnek li tippreserva l-għaqda tiegħek ma' Kristu r-ras. Mhux hekk jew le. L-għaqda tiegħek trid tippreserva ma' Kristu r-ras. U dan tagħmlu b'diversi modi, min jaf kemm smajtu priedki. Ixxierek kuljum miegħu fit-talb. Ippreserva inti ġa ħaġa waħda mar-ras, ippreserva kif, mhux ivvinta oħloq għamil ġdid, ippreserva bit-talb ta' kuljum bil-qari tal-Iskrittura fuq kollox, bl-ubbidjenza mingħajr kompromess, bis-sottomissjoni. Hemm Ġesu jkun il-mulej mhux biss fil-kant, billi tissottometti r-rida tiegħek, ix-xewqat, id-deċiżjonijiet għar-rida tiegħu, għax-xewqat tiegħu. Dan huwa l-mod li nippreservaw l-għaqda tagħna mar-ras tal-ġisem. Qegħdin nagħmluh dan l-aħwa. Permettuli nistaqsi l-mistoqsija għaliex jekk le. Jekk m'intkomx qegħdin tippreservaw din l-għaqda, allura m'intkomx qed timxu kif jixraq. Allura żbilanċjati. Inti qed tajt membru ta' tal-ġisem u qed tgħix maqtuħ mir-ras. Issa qiegħed maqtuħ. Ħad tkun taċċajt. M'hemmx bilanċ, mhix ħad tkun sħiħ. Jekk fil-prattika m'intix qed tippreserva l-għaqda tiegħek mar-ras. Però wkoll li tgħix kif jixraq il-vokazzjoni tiegħek fil-Knisja, jitlob ukoll minnek li tippreserva l-għaqda tiegħek mal-membri l-oħra tal-Knisja. Mhux hekk? Mar-ras l-ewwel u mal-membri l-oħra kollha tal-ġisem. Dan tagħmlu billi ma tħarbax l-unità. Iġġibx firda, iġġibx qasma fil-ġisem, jeħtieġ number 1, tevita ċertu affarijiet. All right? L-għaqda tippreserva l-ewwel billi ma tagħmilx. Issa ngħidu wkoll x'tagħmel, però l-ewwel tagħmilx dal-affarijiet, evithom. Dan tafuhom, tqasqi żejjed, paroli fil-vojt, kritika, bika, lista ma tispiċċa qatt. Evithom, għax jekk ma tevithomx m'intix ħad ippreserva dik l-għaqda mal-ġisem. Evita wkoll in-nuqqas ta' tendenza, aħsbuha b'dan il-mod, tajli x'għandix taqsam din kif nippreserva l-għaqda u nuqqas ta' tendenza. Jekk inti membru ta' ġisem, all right, ta' tal-ġisem, mela l-ġisem qiegħed Santa Venera nhar terba jew meta tintaqgħu jitlob. U inti fejn qiegħed ir-raħal ġdid. Għax fettillek ma morġ. Taraw?
ma tistax tevita n-nuqqas ta' tendenza għax inkella inti maqsum il-bot. Jew eżempju ieħor, in-nuqqas ta' parteċipazzjoni għaliex aħna ngħidu evita. Il-ġisem qed jiċċaqlaq, qed jitlob jew qed jevanġel u inti rieqed. Parti minn ġisem isa mejta. Ma tagħmilx sens. U mhix ħadd tkun deni waqqas. Jew in-nuqqas ta' kooperazzjoni anke din. Il-ġisem sejjer law, għandna viżjoni u inti għax inti bravu ħafna le inti tmur naħa l-oħra. Ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Għaliex inti parti minn dak il-ġisem. Nistgħu nġibu ħafna eżempji, anke lejxin fid-dnub. Lejxin ta' dnub personali tiegħek li ma jaf ħadd il-ġisem nadif u inti parti minnu imniġġes. Jekk mhux kankru spiritwali. Qed taraw kemm importanti dan mhux biss irdu navitaw dawn l-affarijiet biex nippreservaw l-għaqda tagħna, imma wkoll irridu nagħmlu dak li hu pożittiv. U f'vers 2 l-Apostlu jsemmilna 3 kwalitajiet. Mhumiex biss, imma aħna ma dal-vers ħansemmuhom. Virtujiet da importanti ħafna. Jgħidilna ara, ħalli timxu kif jixraq lis-sejħa li biha kontum sejħin. Bl-umiltà kollha u bil-ħlewwa bis-sabar taħmlu xulxin fl-imħabba. Żgur li mhux il-każ waqqas għandna l-ħin li nitkellmu fuqhom it-tlieta. Okay, fuq l-umiltà nistgħu nagħmlu brit kassieħ, però ftit sibijiet kemm niġu konxi nerġgħu forsi u nitqanqlu biex nfittxuhom daw. Nfittxuhom daw it-tliet virtujiet. Kun umli. Dan ifisser li żżomm postok. L-umiltà. Żomm postok quddiem Alla u quddiem l-oħrajn. Mhux biss kwalinkwe post. Lanqas post fil-baxx, orrajt l-umiltà, imma post l-aktar fil-baxx. Dik hija l-umiltà. Pawlu Filippin 2, ħa ma jsir xejn bil-ġlied u ftaħir fieraħ. Iżda bl-umiltà ħalli kull wieħed iżomm lill-oħrajn aħjar minnu. Aħjar minnu lill-oħrajn. U biex forsi nifhmu aħjar, meta l-Apostlu jitkellem fuq innifsu f'Efesjin 3 vers 8 jgħid hekk ara. Li jinliżar fost il-qaddisin kollha. Taf x'qed jgħidha? Mhux jiena żgħir, mhux jiena żgħir. Ħarsu lej iż-żgħir, fejn qiegħed iż-żgħir. Jien iżgħar minnu. Din hija. Mhux post fil-baxx, ħarsu lej minnu fil-baxx, l-umiltà iktar fil-baxx minnu. Dik hija s-sejħa li Alla jagħmlilna xi ħadd dejjem aħjar minnek, fil-baxx, kemm għandna bżonn l-umiltà l-aħwa. Biex ma nagħmlux l-affarijiet b'ambizzjoni, b'rivalità pika, biex ma tħossokx superjuri, għal xi ftit minn ħutek fil-Knisja, jew aktar importanti u sinifikanti minnhom, jekk intum li ma toħodix bi kbira meta xi ħadd jonqsok u tagħmel frakass għax taf li inti probabbli nqast. Ma twaqqax id-dinja għax sarlek xi nuqqas żgħir minn daqshekk iġibu kbir jekk intum li għax taf li inti iktar fil-baxx u probabbli għamilt qar milli qed tagħmillek oħtok jew milli qed jagħmillek ħuk. Tinsewx kunu umli. It-tieni, il-ħlewwa. Jgħidu li l-umiltà jom il-ħlewwa. The mother ta' gentleness. U għalhekk spiss insibuhom flimkien dawn f'ħafna postijiet. Il-ħlewwa jew il-ġentilezza hija l-effett u riżultat tal-umiltà. L-ħlewwa hija l-umiltà fl-azzjoni fir-realtà. Ta' jekk aħna umli, verament umli, ħanġibu ruħna mal-oħrajn bil-ħlewwa. Mela, ejja nkunu ġentili ma' xulxin. Kif, meta ħankunu ġentili? Eżempju, għandek bżonn tikkoreġi il xi ħadd. Galatin 6 l-aħwa, jekk wieħed jinqabad f'xi dnub, intom l-ispiritwali miskom tirrestawraw lura fit-tal-ispirtu ta' manswedudni jew tal-ispirtu ta' ħlewwa. Kemm min jieqsa di ħlewwa, kif inkellmu xulxin. Meta tkellem il-ħutek, kellimhom bil-ħlewwa. Meta tikkoreġihom, meta titlob xi ħaġa minnhom, importanti din, il-ħlewwa hija l-umiltà fl-azzjoni. Okay, l-umiltà hija attitudni. Il-ħlewwa għandna bżonna di biex nassu u l-unità ta' bejnietna. It-tielet, is-sabar
tissapportu l-xulxin fl-imħabba anka dina kemm nifhmuha ħażin. Is-sabar, is-sapporti mhix b'mod passiv, m'hemmx tagħmel, xi tagħmel għax jiena jinsewni, weġġawni mhix din il-kelma. Il-kelma hija kelma attiva ħafna, pożittiva. Tittamel xi ħaġa u taf x'inhu tagħmel, iżżomm lura milli tirrabja. Din hija l-kelma s-sabar, iżżomm lura. Għandek tajt kelma imma ma tajdix. Trid tagħmel azzjoni u forsi tħoss jew tġib il-punt tiegħek, is-sabar tissapporti l-xulxin fil-mħabba, ma tagħmilix. U bekk tassess il-laqda tiegħek tal-Ispirtu. Importanti. Għax xi wħud jieħdu għalihom il-kuħaġi ta' xejn. Nofs ta' kelma ħalih persuna, taqbżilhom minn kuħaġi ta' xejn. Fejna dik il-sabar li nissapporti, li nżomm lura, irrażżan it-tempra, irrażżan il-sieni, nifga lejra, jista' jkolli, u nitgħallem naħfer il-dak li jkun għax probabbli ħajkolli bżonn naħfer ukoll. Mela, l-għaqda tal-Ispirtu mal-membri l-oħra tal-ġisem tal-Knisja mħarsuha jekk neżerċitaw daw it-tliet virtuwijiet. Bekk ikonna slim u l-armonija fostna. U dan iżommna marbutin fl-imkien. Fil-fatt fil-Kolossin littra tewmija bħalma tafu ta' Efesin hemm l-istess ħsieb bi kliem ieħor isemgħu għax huwa mimli b'sinifikat ukoll. F'kap 3 minn vers 12. Mela, bħala l-mażulin talla għaddisin u maħbubin daw it-termini sbieħ wisq, ilbsu sentimenti ta' modrija, benevolenza, umiltà, ġentilezza u paċenzja. Stess ħaġa, taraw, issapportu l-xulxin u waħfru l-xulxin. Jekk xi ħadd għandu l-ment kontra ħadd ieħor bħalma ħafrilkom is-sit, hekk ukoll għamlu intom. Fuq dawn il-virtujiet kollha ilbsu l-imħabba li r-rabta tal-armonija perfetta. Ħalli slim ikun ta' Kristu jkun fi qlubkom. Li għalih ta' bilħaq kontum sejħin f'ġisem wieħed. L-istess ħaġa. L-aħwa. Għarfu li jintom membri fil-Knisja mhux b'sempliċi deċiżjoni, b'kombinazzjoni, imma b'sejħa divina. B'sejħa minn Alla nnifsu. Ifmu l-importanza u d-differenza li dis-sejħa imissa ġi fl-attitudni u l-inġiba tagħkom. Kunu konxi illi l-vokazzjoni torbotkom. Fis-sens li titlob minnkom rispons sinifikanti kif ukoll attitudni u mġiba li trid tkun determinata minn dak li sejħilkom, mhux minn kif taħsibha jew jidhirlek int. Ħarsu lejn membri l-oħra tal-Knisja, ħarsu lejn ċirkostanzi kollha, sitwazzjonijiet li ssibu ruħkom fihom, mod speċjali dawk li jidhru koroħ. Mhux mill-lenti egoistika tagħkom, imma mill-lenti ta' min sejħilkom ta' Alla. Fittxu sakemm tiskopru r-rieda u l-pjan u r-rwol fil-Knisja li Alla jixtieq minn għandkom. Ilqawh, qisu li tobduh u tobduh skont ir-regoli wkoll tiegħu li nsibu f'kelmtu. Kunu responsabbli l-aħwa, fidili, attivi fl-impenn lejn il-Knisja u lejn l-laqgħat tagħha u mhux traskurati. Minflok tikkritikaw kull ħaġa u tilmentaw kontinwament kif jagħmlu xi wħud, kunu grati, grati li ssejjaħtu u ngħatajtu privileġġ ekkoli, privileġġ li mhux misħoq u sirtu parti mill-Knisja li l-ġisem ta' Kristu. Fuq kollox imxu kif jixraq denjament tal-vokazzjoni li bija kontum sejħin, għax jekk tassew intom sejħin, aħsbu u ġibu ruħkom ta' imsejħin. Irsistu wkoll biex tippreservaw l-aqta tal-Ispirtu. Ma' Kristu l-ewwel nett ir-ras bit-tal bil-kelma u s-sottomissjoni tagħkom u mal-membri l-oħra. Billi tkunu umli, ġentili, paċenzjużi, tissapportu l-xulxin. L-aħwa jalla dan il-messaġġ mhux biss taqblu miegħu u tirċevuh, ma fuq kollox tapplikawh. Sabiex ma tkunux biss semmija tal-kelma imma aktarx għammiela wkoll. Poġġuh fil-prattika għaliex again mhux biss ħafna affarijiet fikom
u fil-Knisja, alright, jitjiebu u jmorru għall-aħjar, imma fuq kollox poġġuh fil-prattika biex lilu, ġifieri lill-Alla, dak li sejħilkom, tkun il-glorja fil-Knisja fi Kristu Ġesu matul il-ġenerazzjonijiet kollha l dejjem ta' dejjem. Amen.